Għal-kontrarju tal-Labor, Partit Nazzjonalista fil-Gvern lesli jkommetti ruħu li jagħti lura l-flus kollha li nsterqu lill-poplu Malti u Awċi mill-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Jekk ma nisħux aħna li nagħtu refund, mhux sar ikun hawn ħadd l-pajjiż li jagħti din il-possibilità lill-poplu tagħna, anzi iktar u iktar importanti li issa nibqgħu ninsistu illi ikun hawn xi ħadd fil-pajjiż li jagħti refund tan-nies illi insterqu. U allura Xerona jiena din hija il-mument tal-prova sa għall-poplu tagħna. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus saħaq li l-erba' fil-Parlament ġie konfermat dak li ilu jisħaq dwaru l-Partit Nazzjonalista għal diversi xhur. Dan wara l-mossa li ħabbret il-Ministru Mirjam Dalli frott il-pressjoni enormi li saret min nies fl-aħħar xhur u l-ħidma importanti li twettqet mill-Partit Nazzjonalista. Mela sanna konferma li fil-waqt il-familji tagħna qed ikomplu jbatu minn nafsa kbira tal-oli tal-ħajja fuq il-prodotti essenzjali tagħna ta' kuljum, inkluż il-kontijiet tad-dawlu l-ilma, għax il-Gvern Laburista ta' Robert Abela mu jagħmel xejn dwar dawn l-affarijiet. Issa ovvjament is-sitwazzjoni nafu li komplet tigrava anka bil-kontijiet għoljin u bis-serq fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Il-Partit Nazzjonalista ilu diversi xhur jispjega xi jfisser dan is-serq mill-kontijiet tad-dawlu l-ilma u nata ir-raġun. Iżda lest ikompli insisti sabiex il-familji Maltin u Awċin jirċievu kontijiet orħos, kontijiet li jkunu ġusti, faċli u trasparenti għal kulħadd biex jifhem. Minħati għaw il-kelliem għall-enerġija Rajin Kallus saħaq li l-Ministru tal-Enerġija maqlet xejn ġdid. Dan il-mekkaniżmu li ser jibda minn Jannar ta' din is-sena beda 9 snin tard u dan kollu għaliex waslet elezzjoni ġenerali oħra. Il-Partit Nazzjonalista minħati għaw qed jibqa' jwiegħed li jbiddel il-mekkaniżmu u jagħti lura kull ċenteżmu lil Maltin u Awċin ħallsu żejjed.